L-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering tinsab ix-xukjat tal-kummenti li tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana meta f'seduta parlamentari qal li mhux se jkun qed jikkunsidra l-proposta li titnaqqas il-VAT minn 18% għal 15%. Li kieku nagħtu dawn il-konċessjonijiet kollha li tnaqqas lemm u tnaqqas law, wieħed ikun qed jistieden sabiex jidħlu iktar operaturi fis-suq li jieklu aktar mill-bottom line tal-businesses. Bil-Ministru Clyde Caruana juri biċ-ċar illi ma ċċettax dawn il-proposti tal-Kamra tal-SMEs għaliex skontu ikun hemm effett negattiv. U anke d-deputat Prim Ministru żamm pożizzjoni kontra li titnaqqas ir-rata tal-VAT. Għalfejn ma tridux li timplementawha? Il-Ministru tal-Finanzi diġà spjega il-pożizzjoni tal-Gvernu jiena nżomma l-istess kummenti tal-Ministru tal-Finanzi. Xi raġuni partikolari, però għax ħafna nies mhumiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Ejna naħseb illi kif si rispondejt diġà propju dak li daħħalna fil-bidu ta' dan ix-xahar, ġifieri ftit tal-ġurnat ilu, diġà beda juri, jiena ġifieri diġà kellmuni xi nies, diġà beda juri l-effetti tiegħu il-prezzijiet anke stanna s-sarħan tal-moħħ il-prezzijiet ta' dawk il-prodotti li l-aktar li jużaw il-familji tagħna ħajbqgħu stabbli għax li ġej. Fis-sqarrija l-Assoċjazzjoni tal-Catering qalet li meta Clyde Caruana qal li Malta għandha tieni lanqas rata ta' VAT wara l-Lussemburgu u njora kompletament il-fatt li ħafna pajjiżi fl-Unjoni Ewropea għandhom rati varji ta' VAT, partikolarment għall-ikel u r-ristoranti. Tantu hekk li Malta għandha s-sitt l-aktar rata għolja ta' VAT għar-ristoranti fost is-27 membru stat tal-Unjoni Ewropea. Fost dawk li għandhom rata inqas ta' VAT għall-istabbilimenti tal-catering insibu l-Ġermanja, il-Belġju, l-Awstrija, l-Finlandja, l-Iżvezja u l-Olanda. Barra minn hekk fis-settur tat-turiżmu għandha l-ogħla rata ta' VAT dik ta' 18%, b'kuntrast mal-Kroazja, Franza u Ċipru li għandhom rata ta' VAT ta' 5%, 6% u 9% rispettivament. Lej semmit l-eżempju prattiku tal-Greċja meta fis-sena 2019 naqset ir-rata tal-VAT minn 24% għal 13% u dan irriżulta fi tkabbir ekonomiku sinifikanti. Intant lej saħqet li l-kummenti tal-Ministru Clyde Caruana biex in-negozji Maltini ħarsu lejn dawk internazzjonali kienu ironiċi. Dan meta ristoranti li huma proprjetà tal-barranin igawdu minn income tax brata ta' 5% waqt li l-Maltini ħallsu 35%. Lejs fakret ukoll li pajjiżi oħra jimpurtaw medja ta' 10% tal-prodott tal-ikel, Malta timporta aktar minn 70% u għalhekk id-daqqa tal-inflazzjoni tinħass ferm aktar.